Minn hawn ftit minuti oħra ħan nitkellmu wkoll mistieden milli huwa awtur ta' ktieb illi ġdid għat-tfal u jirrakkonta wkoll il-Madonna u s-Santwarju ta' Pino. Kienet idea brillanti, bravissimo, Francesco, ħaniltaqgħu daqsxejn miegħu wkoll ħalli nitkellmu ftit u xi ħaġa li hawnhekk intkom tkunu minn ħin għal ieħor insegwu wkoll ix-xef tagħna xi tkun qiegħda tagħmel. Imma ħammorru ħalli nilqgħu lill-mistieden tagħna għaliex ukoll huwa importanti nibdlu minn suġġett għal ieħor aħna. U hekk ħanilqgħu magħna lil Francesco Pija. Kif inti? Tajjeb, qed nassumi ġejtu flimkien intkom hu? Eżatt, lawċin dejjem jivvjaġġaw ma' xulxin. X'insemma wkoll. Speċjalment il-ħbiebu. Ekku, ta' Pino, ftakart fik ukoll qed mela ġew flimkien. Eżatt. U di l-idea, inti l-awtur ta' dan il-ktieb ran. U forsi tibda tgħid ili naħdem fuq u hekk, kif bdiet din l-idea? Ekku, Antonella, hija ħolma li ilha sejra ftit snin mhux ħażin issa naħseb qabel il-Covid fil-fatt. Dan aħna fawdex naturalment ta' Pino huwa post għażiż, post li jiġbed ħafna u ħafna nies, mhux biss pellegrini imma anke turisti. U dejjem inħass il-bżonn li ikollna xi ħaġa bil-miktub għat-tfal li tirrakkonta ftit l-istorja tas-Santwarju ta' Pino. U aħna ngħidu l-bambini laqqa. Il-tqajt ma ekku hemmhekk qed jaraw il-ktieb aktar fid-dettall kemm għax proprjament mhux ktieb wieħed għandna Antonella tnejn. Jinġib l koppja miegħi ovvjament għaliex ma ġejx bidi fidi dejjem. Law ċaqat ma jkunu bidu fidi. Dejjem vera, vera. U iltqajt ma' ħabib ieħor tiegħi Sandro Lateo li jgħix l-Amerika minn hawn insellimlu, forsi qed isegwina wkoll il-qudiem, illi huwa illustratur bravu ħafna, illi naħdmu flimkien anke fuq ir-rivista l-Ħajja Fawdex illi ġieli ġejna u tkellimna dwarha wkoll. Jagħmel xi illustrazzjonijiet għal dik ir-rivista u qalli għax ma nagħmlux ktieb fuq il-Madonna ta' Pino bid-disinni tiegħi u inti tikteb xi ħaġa. U bil-mod il-mod twildet din il-ħolma hemmhekk qed jidhru l-filmati ta' tnedija nhar il-ġimgħa li għaddiet fil-pjazza fuq it-suntir tas-Santwarju flimkien ma' tfal kellna anki studenti tal-iskejjel nidejna din il-pubblikazzjoni. Kif int liqgħed l-idea? Ħafna tajjeb. Il-kommenti li kellna sissa, ġifieri diġà f'dawn il-ġranet kien hemm anke l-festa tal-Madonna ta' Pino, għaliex fit-22 dis-sena minnija fit-23 ta' Ġunju ġifieri l-bieraħ ħafna nies ġew ta' Pino għall-festa tal-Madonna ta' Pino, tas-sejħa tal-Madonna ta' Pino li seħħet 142 sen ilu. U ħafna nies li jakkwistaw il-ktieb diġà għalulna imlejtu vojt. Għaliex qisu għat-tfal kienet m'hemmx pubblikazzjoni ktieb hekk sabiħ fl-istampi. Ngħidlek li anke l-adulti ħajaqraw da. Infatti, aħna titgħallem xi ħaġa. Aħna tlaqna bl-idea li ħajkun ktieb għat-tfal, però kif żviluppat l-idea u anke mill-feedback li tawna, jidher li l-adulti qed jieħdu pjaċir qalbuh bħat-tfal, jew daqs it-tfal. Barra minn hekk aħna mill-ewwel xtaqna li l-ktieb għalkemm ikun fidejn it-tfal pjuttost ikun fidejn il-ġenituri biex jirrakkontaw l-istorja ta' Pino l-tfal tagħhom. Jiġifieri mhux titfalhom il-ktieb hemm fidejhom it-tfal u tgħidulhom aqrawh, imma pjuttost tkun xi ħaġa tal-familja flimkien. Anki biex l-iskop veru tal-ktieb jintlaħaq li hu li ngħaddu din l-istorja li hija tant għażiża għalina l-Maltin u l-Awċin, il-Madonna tkellmet għalmenu hekk nemmnu aħna. Hija trazzu anke t-turisti, jiġifieri kif jitilgħu għawder l-ewwel isaqsu għal ta' Pino. Eżatt. Donhom saqajk jiġbdu hemmhekk, jiġifieri u fil-fatt semmejt it-turisti il-ħsieb u x-xewqa tagħna wkoll li l-qudiem forsi mhux il-bot l-istess ktieb li hu bil-Malti issir traduzzjoni tiegħu għall-Ingliż biex anke il-barranin li jiġu nagħlmuhom ftit fuq l-istorja sabiħa li hemm f'ta' Pino min jidħol is-santwarju jsaqsi ġifieri x'ġara hawnhekk għalfejn din id-devozzjoni kollha għalfejn tħoss din il-paċi kollha x'in tidħol f'dan is-santwarju. Xi ħaġa mirakoluża hemmhekk. Ifim il-fatt li l-Madonna għażlet dan il-post biex titkellem minnu u titkellem propri bil-lingwa tagħna kellna isqof, l-isqof Nikol Kawki, ħafna jiftakruh, illi kien ħareġ b'espressjoni illi f'dan il-post il-Madonna tkellmet bl-Awċi. Forsi tgħid titħax inti tismaħ, imma ekku jiġifieri biex femita Carmine Grima li kienet mara mill-Arb ta' ftit skola. Żgur li ma kienitx taf l-Taljan, l-Latin, sewa, din kelmita bid-djalett tal-post, jiġifieri
l-isqof Kawki meta qalek naħseb kien korrett, imma aktar minn hekk tkellmet bl-Awċin fisser, kelmet lilna l-Maltin u l-Awċin, kellha messaġġ għalina. Fil-fatt hawnhekk semmejt li wkoll il-rettur tas-Santwarju Dun Gerald Boħaġar ukoll li rajna ħafna mistiedna hemmhekk u tkellmu. Ekku, fil-fatt ir-rettur Dun Gerald Boħaġar illi kombinazzjoni l-bieraħ tħabbar ukoll li wasal fit-tmiem iż-żmien tiegħu bħala rettur ilu jaqdi fis-Santwarju għal 25 sena, 18 minnhom bħala rettur. Għandu ħafna l-qalbu din il-missjoni li s-Santwarju ma tkunx biss post fejn wieħed jiġi jagħmel żjara u jitlaq, imma jitlaq minn hemm b'qalb aktar mimlija, mfarġa u anki jaf iktar dwar il-Madonna. Jiġifieri l-iskop ukoll li niffurmaw il-qlub tal-Maltin u tal-Awċin u ta' dawk li jżuruna, illi dan huwa post fejn Marija verament qiegħda tistenna lilna biex immorru aħna li aħna u lieda u twassalna għand bina Ġesu għax Marija qatt ma tieqaf magħha nfisha. Taf li naf nies li kienu ma jifilħux u l-weda li jagħmlu anke baqgħu imorru jisimgħu qudies dejjem jew l-appuntament tagħhom. Fil-fatt, hemm ħafna nies. L-istorja ta' Pina ma jafuwiex. Imma b'xi mod il-ġraja ta' ħajjithom forsi anke minħabba mart jew sitwazzjonijiet li kellhom fil-familja ġabithom hemmhekk u baqgħu marbutin ma' dan il-post. U fil-fatt aħna qisu dak li qed ngħidu isma' dal-post li hu tant għażiż. Ħafna nies forsi jafu li tkellmet il-Madonna ma daqshekk. Għandu storja rikka, għandu storja sabiħa. U aħna nixtiequ li naqsmuha mal-ġenerazzjonijiet kollha, speċjalment iċ-kejknin, ħalli n-nistana tkun taf ta' Pinu verament xi fisser. Mamma mia, xi ħaġa li jiena nieħu pjaċir ħafna. Amma ta' nara inti għattart. U l-Stefana ma tiġux mi xulxin imma. Ma neġewx imma għandna ħafna affarijiet komuni, fost l-oħrajn li nħobbu l-arti u l-kultura, Stefan naturalment flimkien ma' uħtu ma' Silvana jippromovu permezz tal-kor. U rrid ngħid li għandu sehem f'dal ktib ukoll, sala Salvejdi, ġifieri ġejna ma' xulxin. U kienu wkoll li Sandro għamel l-illustrazzjonijiet sbieħ illi t-telespettaturi setgħu jaraw f'dawk il-filmati għandek ktib f'idejja wkoll. Imma Stefan ħassieb id-disin grafiku. Ekku, jiena ngħidlek il-verità meta anke konna din niddiskutu l-programm issa ħajibda mill-15 ta' Lulju mar-Rima li hemm nipprova nsib taħlita ta' intervisti li jkunu Awċin, li jkunu Maltin, li jkunu Maltin u Awċin li jgħixu barra minn Malta. U dan biex torganizza, da meta jkollok charter, mhix ċajta biex dik id-data jżomma għalik biex nistgħu nitilgħu fuq dan il-jott kieku taf u ġiħtara imma ngħid it-swertir għaliex inti fis-sajf ikollok dak l-ambjent sabiħ mal-baħar, il-background sabiħ ta' jiddependi x'nażlu ta' kull sena. Wasalna fit-tielet staġun din is-sena u allura moħħi jibda jewden kif se nħallat hemm 11 l-episodju. Kif se nħallat nibda nkellem lilek, nkellem il-Stefan u għandi oħrajn Awċin li nipprova nżomm dak il-bilanċ ġveru. U żgur ħan istidinkom lilkom ġifieri. Hekk lele. U nirringrazzjak dejjem illi anki tagħti exposure fuq il-programm tiegħek. L-Awċin għandi daqsxejn sospot għalihom jiena. Aħna għandna għalik ukoll. M'hemmx il-popolazzjoni ħafna żgħar imma n-nies kollha kapaċi ġifieri ta' livell. Hemm ħafna talent. Veru, hemm ħafna, Fil-fatt dal-ktieb ukoll huwa sforzi talent ta' diversi persuni flimkien. U rrid insemmi Antonella li flimkien mal-ktieb prinċipali illi fih il fuq minn 60 paġna kollha bil-kulur u jirrakkonta din l-istorja biċċa biċċa. Ħsibna wkoll li għax kejkni net noħorġu ktejjeb ċkejken ieħor li fih attivitajiet u jistgħu anki it-tfal ipinġu fuq il-telespettaturi ħanamlu daqsxejn close-up ħalli naraw ukoll xeħlew. Qed jitalmu jipinġu anki aħna nippruvaw li din l-istorja wasluha fl-iskejjel tagħna u anki fil-ċentri tad-dottrina tal-katekizmu. Ġifieri hija riżorsa wkoll f'idejn l-għalliema u l-katekisti tagħna u anki l-ġenituri stess. Għal aktar informazzjoni jidħlu fil-paġna tagħna dejjem imma jistgħu wkoll nimmaġina li hemm paġna wkoll Franċeskoli. Fuq il-paġna tas-Santwarju ta' Pinu. Ġifieri kemm jikbu ta' Pinu National Shrine u jidħlu jsibu l-informazzjoni. Jew jekk iridu jkunu aktar informazzjoni jaraw eżatt. Ikun hemmhekk jistgħu wkoll jakkwistaw ukoll ħafna materjali ieħor. Grazzi ħafna, il-kumplament tal-jum it-tajjeb, ħatibqgħu Malta jew għal għawdex issa dritt. Issa nħalli fidens. Jien qed insuq, imma Stefan id-direttur, u dejjem direttur, allura direttur artistiku nħalli fidens. Prost, grazzi ħafna l-kumplament tal-jum it-tajjeb.